Meta kien qed jattendi laqgħa tal-Kunsill Ewropew, il-Prim Ministru Joseph Muscat argumenta li r-riżultati tal-elezzjonijiet Ewropej fl-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea għandu jitqies bħala sinjal lill-Ewropa. Din il-laqgħa ssir wara kull elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u din id-darba fuq moħħ il-mexxejja kien hemm il-vot qawwi li kisbu partiti bi ħsibijiet estremi. Sinjal ċar li l-Unjoni Ewropea trid taħseb dwar id-direzzjoni illi għandha tieħu. Fuq il-mejda tad-diskussjoni kien hemm ukoll it-tmexxija tal-Kummissjoni Ewropea. Hawn il-Prim Ministru għamel referenza għal fatt li żewġ gruppi kbar fil-Parlament Ewropew, il-Popolari u s-Soċjalisti, qed jaqblu li l-eks Prim Ministru tal-Lussemburgu Jean-Claude Juncker għandu jkun l-ewwel li jingħata possibilità li jifforma maġġoranza għal kandidatura tiegħu. Fatt li ma jistax jiġi injorat. Il-President tal-Kunsill Ewropew Herman Van Rompuy ikkonferma li se jkun qed imexxi diskussjonijiet dwar is-suġġett. In that regard, we also took note of today's letter sent by the Conference of Presidents of the European Parliament. Leaders have given me a mandate to conduct these consultations on behalf of the European Council. Il-Prim Ministru Malti żied ukoll li f'dan l-istadju l-aktar importanti huwa l-programm tal-Kummissjoni Ewropea l-ġdida. Il-kapijiet tal-Istati Membri jridu jinnominaw President wara laqgħa oħra tal-Kunsill Ewropew lejn l-aħħar ta' Ġunju. Fi kliem il-Prim Ministru Malti x-xogħol tal-Kummissjoni għandu jiffoka fuq tkabbir ekonomiku u ħolqien tax-xogħol u li tagħti aktar spazju lill-Istati Membri. Il-President tal-Kunsill Ewropew Herman Van Rompuy qal li l-mexxejja ta' 28 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea talbu ħinidu wkoll konsultazzjoni dwar il-politika futura tal-Ewropa.